Brillanti Singer. Kull nhar ta' erba' mit-12 ta' frar fid-9 eskwarta fil-għaxija dejjem fuq One. L-avukat Franco De Bono sostna li ġapajneħ wara widnieħ wara li sema l-avukat tal-kap nazzjonalista Edward De Bono jgħid li jekk jisma' l xi ħadd jellega xi ħaġa fuq xi ħadd ieħor f'każin danu biżejjed biex jitlob inkjesta maġisterjali. Jiena fil-ġranet li għaddew smajt il xi ħadd jgħid kollega tagħna avukat, jiena ġibtajnija wara widnejja. Illi għandu jkun biżejjed illi jekk tisma' xi ħaġa l-gażin. Għandha tkun biżejjed li inti tmur u titlob li tinfetaħ maġisterjali. Referi għal Dr. Edward De Bono? Sellimlu ħabib tagħna, nirrispetta l-Edward De Bono, però li tajt. Illi għandu jkun biżejjed li inti tisma' xi ħaġa l-gażin. Jiġri li da la taf dan minn fejn samaħħa, la taf għandux provi, la taf x'sustanza fiha. Għandha tkun biżejjed biex inti tmur titlob il-ftuħ ta' inkjesta jiena nġibajna wara widnejja. Dr. De Bono kienet jgħid dan kif ipparteċipa f'diskussjoni waqt il-programm Popolin fuq l-Istazzjon Nazzjonali u li propju tratta riforma mħabbra mill-Gvern fil-proċess tal-inkjesti maġisterjali. De Bono kienet jirreġixxi għal din id-dikjerazzjoni minn Edward De Bono ftit tal-jemilu. Jiena kont f'bar ġo Rabat Għawdex u smajt lil Tizju qed jgħid li l-Ministru tqassam il-Berz lill-Laburisti għad esklużjoni tan-nazzjonalisti jew ta' kull min ipprova jitlob biex jieħu Bert jew l-Imġar jew ix-Xlendi. U ta' dan kellu jħallas. Dik illum jien ma nistax immur b'dik l-allegazzjoni quddiem il-Maġistrat u nitolbu jinvestiga. Reazzjoni għal dan Dr. Franco De Bono sostna li hu bekk li l-Gvern qed iressaq din ir-riforma. Il-Gvern qed jagħmel dal-proposti sabiex xi ħadd li sema xi ħaġa l-gażin ma jaqbadx jmur jiftaħ inkjesta tgħaddi persuna minn martirju għax meta inti qed titlob investigazzjoni fuqha. Sattan f'interventi ieħor Franco De Bono rimarka aspetti oħrajn li se tkun qed tindirizza din ir-riforma importanti fosthom il-ħatra tal-esperti fl-inkjesti maġisterjali kif iddeskriva s-sitwazzjoni attwali bħala Babilonja. Gvern qed jittakilja dan is-suġġett li jiena 11-il sena ilu f'dik ir-riforma li semmejt, kont iddeskrivejtu bħala Babilonja. Jiġri l-mod kif jaħatru l-esperti kien u għadu inadequate. De Bono xejn ukoll dubji tqajmu partikolarment minn esponenti fil-Partit Nazzjonalista dwar ir-rwol investigattiv tal-Pulizija fil-proċess propost mill-Gvern. Ħankun ċar. Jekk għandu d-difetti kollha l-Kummissarju attwali li nsellimlu, naħseb qatt ma ddejja iressaq pulizija. Jiġifieri kellna fl-aħħar snin ammont ta' pulizija li kienu qed jiżbaljaw u tresqu. Jiġifieri dak l-eżempju ma nasibx li hu eżempju tajjeb.